F'diskors matul attività politika fl-imsida l-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li l-ġimgħa d-dieħla l-Gvern se jkun qed jissiġilla ftehim kollettiv li se jagħti żiediet ġodda lil ħaddiema kollha tas-settur pubbliku. Qal li minn dan il-ftehim se jibbenefikaw ma' 33,000 ħaddiem fosthom għalliema, infermiera, pulizija u ħaddiema oħrajn li qal barra l-ftehim settorjali tagħhom se jieħdu t-tieni żieda b'saħħitha minn dan il-ftehim kollettiv. Dr. Abela ħabbar ukoll li 11 il-tomna ta' Spencer Gardens se jiġu inawgurati biex jtejbu l-arja fil-Marsa, post li qal qed issir reviżjoni tal-pjan lokali biex din il-lokalità issir ċentru marittimu. Refera għall-inawgurazzjoni tal-iskola primarja ġdida fl-imsida u qal li dan il-proġett juri l-investiment ta' kwalità li qed isir mill-Gvern fit-tfal u l-edukaturi. Qal li l-bini tal-iskola jixed kif għandhom isiru proġetti ta' din ix-xorta li jirrispettaw l-ambjent. Dwar il-proġett tal-imsida li mistenni jibda fi żmien li ġej, Dr. Abela qal li dan mhux se jindirizza l-isfida ta' traffiku fiż-żona, iżda se joħloq spazji miftuħa u ħodor għad-gawdija tal-pubbliku. Qal li l-Partit Nazzjonalista issa ħareġ kontra dan il-proġett li kien qabel dwaru, kif ħareġ kontra kull proġett infrastrutturali li sar fl-aħħar snin bħal dak tas-Central Link u tal-Junction tal-Marsa. F'dan il-kuntest irrimarka li mal-Partit Nazzjonalista qatt ma taf fejn qiegħed, akkużah b'inkonsistenza u kontradizzjonijiet bil-Prim Ministru jsemmi l-Konferenza Sigma li fi 3 ijiem ħallit 100 miljun fl-ekonomija. Qal li fil-waqt li l-kap nazzjonalista mar irowwaħ kontrija fuq Facebook l-għada mar iżura u saħansitra qal li kien il-Partit Nazzjonalista li ġaba f'Malta. Dwar il-budget il-Prim Ministru spjega kif il-Partit Laburista fil-Gvern qed jadotta politika tal-inċentiv u rifera għal bosta miżuri fosthom kif bitnaqqis fl-income tax l-ewwel €1000 ta' kull xahar mill-paga mhux se tkun intaxxata. Ikkundanna l-aġir tal-Partit Nazzjonalista fil-konfront tal-Kummissarju elett Malti Glenn McAuliffe għax qal xi ħtuh għand il-Pulizija biex jiġi investigat kriminalment. Skontu l-Partit Nazzjonalista jrid iċabsu qabel jingħata tal-kariga fil-jiem ġejjin bil-Prim Ministru jgħid li se jiddefendih bis-saħħa kollha. Tkellem ukoll dwar il-Labour Migration Policy li qal se tindirizza l-ħaddiema barranin u hawn ukoll semma kif issa l-Oppożizzjoni qed tmur issefsef ma' min iħaddem li l-Gvern se jħallihom bla ħaddiema barranin. Saħaq li l-antijowu li l-aqwa opportunitajiet tax-xogħol jibqgħu jieħduhom il-ħaddiema Maltin u Għawċin. Il-Prim Ministru temm jgħid li mal-Partit Laburista kulħadd jaf fejn qiegħed u se jibqa' jaħdem fuq pedament ekonomiku u soċjali sostenibbli u reżiljenti b'lan li tkabbir ekonomiku jażal għand kulħadd u jirrifletti fil-kwalità tal-ħajja tan-nies u l-ġustizzja soċjali.